Il-kunċett ta' ġustizzja li mhux biss tikkastiga iżda tajn ukoll fir-riabilitazzjoni tal-persuna kien fiċ-ċentru ta' konferenza internazzjonali mtella mill-Fondazzjoni Rise. Il-konferenza fukat fuq il-ħtieġa ta' aktar djar ta' detenzjoni jew halfway houses li jservu bħala pass bejn il-ħabs u r-ritorn fil-komunità. Dan bilan li l-priġunieri jkunu mħejja aħjar biex jitlu lura fis-soċjetà wara li skontaw is-sentenza tagħhom. Il-koordinatur tal-edukazzjoni tal-Fondazzjoni Rise, Matthew De Giorgio, spjega kif il-programm jindirizza l-fatturi li waslu lil persuna biex tidħol fid-dinja tal-kriminalità. Fl-aħħar fażi tas-sentenza minflok jagħmluha ġewwa l-ħabs b'mod volontarju u naturalment jiġu vetit min-naħa tal-ħabs u min-naħa tagħna wkoll. Jgħaddu minn proċess ta' madwar sena u nofs fejn jindirizzaw dawk l-affarijiet, dawk l-aspetti li wasluhom biex jitlu f'dan l-isqa aħna nsejħulu li ma jinfitx. Il-psikologa Janika Tabone qalet li l-programm Rise u immirat l-aktar lejn persuni li jkunu fl-aħħar sena tas-sentenza tagħhom bilan li jitnaqqas ir-riskju li jerġgħu jaqgħu fin-nassa tal-kriminalità la darba joħorġu mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Studju li sar fuq ex-priġunieri li għaddhom il-programm wera titjib fil-maġġoranza tal-każijiet. Tabone enfasizzat ukoll fuq l-importanza li l-priġunieri isibu appoġġ mill-qraba tagħhom tul il-proċess ta' riintegrazzjoni. Hemm differenza kbira milli persuna li qed il-ħabs joħroġ direttament mill-ħabs għalli joħroġ tru dal-programm fejn jippreparah iktar u jgħinu jibbildja jerġa' ħajtu qabel joħroġ. Ir-rakkomandazzjonijiet huma speċifikament l-importanza ta' dawn it-tip ta' programmi li jsir iktar investiment min-naħa tal-gvern f'dawn il-programmi, f'dawn il-halfway houses biex kemm jista' jkun iktar minn dawn il-persuni jingħataw din l-opportunità biex jgħaddu minn dan il-proċess. Charlene Fabri, ir-riċerkatriċi li studjat il-programm tal-Fondazzjoni Rise, qalet li mill-istudju tagħha ħareġ ċar il-bżonn tal-ħidma li tagħmel Rise mal-familja u l-qraba tal-priġunier li jkun wasal biex jispiċċa s-sentenza tiegħu. Għal din il-konferenza ħadu sem rappreżentanti minn 15 il-pajjiż b'kollaborazzjoni mal-moviment Rescaled li jippromovi modelli korrettivi iżgħar u aktar marbuta mal-komunità bħala alternattiva għal sistemi tradizzjonali ta' detenzjoni.